Congratulations, nixtieq nagħti awguri kbira lill-kollega tagħna hawnhekk tal-uffiċċju, James Debrincat, illi nhar il-ħadd li għadda ingħaqad mal-fiancé mat-tfajla tiegħu, Michela Portelli, fatta żwieġ. Aħna konna mistednin għawdex, James huwa jippreżentana għawdex ukoll, very nice person. James nirrekomandah ma' kulħadd, attitudni first class. Proset James, you nailed it, jalla l-bambin itikom dak li tixtiequ, elkom tiġ bellezz sa' firework, waħda li oġbitni ħafna, irnexxielhom tal-video jeditjaw il-video stess u ġew joruna biċċa minnhom waqt it-tiġ stess, very nice proset. Nixtieq ngħid grazzi wkoll dawk in-nies kollha li daħlu fuq iċ-channel tagħna u għamlu like fuq il-video, raw il-video tal-ewwel video li ħriġna u kif ukoll dawk li għamlu subscribe. Nirringrazzjakom ħafna, inħeġġeġ il kulħadd illi min għandu xi mistoqsijiet anka fuq proprjetà taħdem aġenzija, ħallu l-kummenti tagħkom u aħna nwiġbukom. Fil-fatt, jekk ikollna biżżejjed mistoqsijiet, ukoll lesti nagħmlu section Q&A fuq dal-vlogs. Issa ħnintroduċikom għal filmat qasir ta' drone sibtu dan fuq nata ta' Sliema u taraw kemm sabiħa araw naqra dal-footage li jiena sibt għalikom. U wara ħanoħodkom proprjetà ġobri kara uffiċċju fejn ħadni Steve Bazin li huwa kollega tagħna ħadna dan il-filmat.
associate magħna u hekk fil-fatt kemm ilu xahar ilu għadu kif iżżewweġ, newly wed, proset, congratulations Steve. Kellu tiċħelu ħafna. Steve huwa il-bniedem li kien għamel l-inspection tad-dar, però is-sit ċemptitli biex tagħmel filming u għal daqstant. Jiena u Steve morna ġejna fuq id-dar, ġejna kejjedina mill-bidu u morna naraw u ħaddila dal-film għattetu minn frajtu. Steve, jiena oġbitni bħala dar, imma dawk iridu jikruha bħala uffiċini. Li għandha potenzjal kbir, għax kbira, edha mqasma, dar daqsxejn stil antika, però ovvjament edha modernizzata, żeba ġdida, għadu ħsieb ħafna tagħha. Fil-fatt townhouse għax kemm jista' żmien gidda għandi inqas minn 100 sena. Però dan apparentement kien xi kumpanija oħra qabel. Kien hemm kumpanija u kienu tal-affarijiet tagħhom ħafna ilhom 7 snin ċofija qatt ma kellhom inkwieta. Ma kibret il-kumpanija. Kibret għavolja mill-kobor u d-dar ġiet żgħira. Ovvjament għamlu Alla ħjar u morru f'post ieħor. Però l-impressjonatni hija li kif telqu daw is-sidin qishom għamlu refurbishment totali tad-dar. Id-dar hija fi stat perfett. Qed ngħidilkom ftit tara townhouses, all right, fl-istat li fil-fatt jiena bdejt iġġennin l-owner biex forsi nbijgħuha bħala dar għax perfetta, però jixtiequ jikruha. Qiegħda ferja tajba Steve, qiegħda ferja għandha ħafna exposure. Fiha ħafna exposure fejn qiegħda, jiġifieri jgħaddu ħafna karozzi minn qudiemha, għandha bitħa naqra mdaqsa fuq wara, id-dar arjuża għax ma kienx hemm kamra qisu li ma fihiex dawn naturali. Dika waħda li oġbitni fiha d-dar, issa id-dar welcoming barra li tidher naqra grandjuża issa jew il-kuluri li fiha, jew il-refurbishment li għamel. L-għonet bħalmet inti hija dar li miżmuma eċċezzjonali. Apparti minn hekk fiha ħafna parti għandha ħafna interna area, jiġifieri uffiċini kbar, spazjużi, mdawlin, arjuża. Fiha ħafna outside area, eżempju terrazzin, balconies. Allura ovvjament ikun hemm ħafna min jinteressom dawn l-affarijiet. Importanti ovvjament uffiċċju jitqatta' ħafna ħin tiġi sudar u mbagħad tgħix ġofi jitqatta' ħafna ħin ġofi. Li għandha jien nagħmel li kruha malajr. Għaliex għax il-prezz hija tajjeb għall-istat li qiegħda għall-kobor li fiha. Apparti minn hekk bħala lokalità li hija importanti speċjalment għall-uffiċċju jitolbu min jitolbu daqsxejn residenzjali, daqsxejn warra, però min ikun irid daqsxejn exposure hija ideali. Jkun hawn ħafna. It-triq fuq naħseb jgħaddu xi 50,000 karozza kull jum. U park mhuwiex daqshekk, is-side streets dejjem issib. Side street fil-main road. Daqsxejn, però għandha ħafna side street li huma residenzjali warajja ma ġenba. Ovvjament jiena qatt kemm darba mort qatt ma kelli problema biex nipparki. Wasalna fl-aħħar tal-vlog tagħna għal din darba, ningrazzjakom tal-attenzjoni, nerġa' nħeġġeġ il kulħadd biex subscribja fiċ-channel tagħna, għamilna like, nabżgħu dak il-kuraġġ. Kif ukoll kull min interessat ipoġġ il-proprjetà tiegħu. U dan il-vlog forma ta' video jogħġbok ċempilli fuq tan-numru, nixtieq nirringrazzja wkoll dak kollha li jużaw il-Max Forter għax ħafna proprjetà. Grazzi ħafna u nħeġġeġ il kulħadd min interessat li jixtri proprjetà fuq il-website fil-website tagħna u jara s-selezzjoni ta' proprjetà li għandna, kif ukoll minhom ħajja jiġi ikun parti mit-tim tagħna, kuntattjani personalment kemm fuq dat telefon number li qed jidher, kif ukoll fuq dal-email, għatli CV jew nkella ċempilli ta' waħda kellu naqra u nieħdu l-affarijiet minn hemmhekk. Grazzi tal-attenzjoni u narakom fil-vlog li jmiss. Grazzi ħafna. Ciao.